Hawn m'intix numru, hawn imħabba ġenwina fejn ħadd ma jippretendi xejn minnek ħlief li timxi l qudiem. Kienet din waħda mit-testimonjanzi ta' resident ta' San Blas li jissemmiet mid-direttur ta' Caritas Malta Anthony Gatt fid-diskors li wassal waqt iċ-ċerimonja tal-gradwazzjoni fejn kienu 23 il-persuni li gradwaw mill-programm ta' riabilitazzjoni ta' din is-sena wara xhur ta' ħidma sabiex jikkumbattu l-vizzju ta' droga bl-għajnuna tal-Caritas. Fid-diskors tiegħu Anthony Gatt wassal appell qawwi kontra dak li sejjaħ il-kultura ta' droga. Huwa spjega li pajjiżna qed jara kultura fejn id-droga tittieħed biex tiddeverti. Bl-aħħar rapporti indikaw kemm żdied l-użu tal-laughing gas, it-tipjib tal-kannabis fil-pubbliku u l-użu tal-kokaina. Fejn saħansitra semma sitwazzjoni fejn koppja li bbukjat it-tiġ tagħha u ħalset għal mobile toilets ġiet mistoqsija triċ dawk illi jkollhom xkaffa jew le. Huwa spjega li fis-sena 2023 pajjiżna kien ra rekord nazzjonali devastanti ta' 18-il persuna illi mietet bid-droga, 13 minnhom b'attakk ta' qalb minħabba kokaina eċċessiva. Anthony Gatt tagħmel referenza wkoll għall-inċidenti ta' traffiku minħabba l-użu ta' droga fejn spjega li Caritas Malta tkellmet ma' tobba forensiċi u anke dawk li jaħdmu fid-Dipartiment tal-Emerġenza li huma mħassba ferm dwar is-sewqan taħt l-effetti ta' droga. Preżenti għal gradwazzjoni kien hemm fost l-oħrajn il-President ta' Malta li appellat biex il-persuni li gradwaw jiżraw u jgħinu lil dawk li għandhom bżonn il-wens. L-Arċisqof Charles Cicluna minnaħa tiegħu irringrazzja li gradwati tas-sinjal ta' tama u kuraġġ li jirrappreżentaw u appella sabiex il-konsum tal-bniedem ikun l-imħabba u mhux id-droga.